Iddiżappuntajtuna kienet din lajta ta' numru ta' residenti Beltin quddiem il-Parlament hekk kif il-Ministri kienu deħlin għas-seduta ta' tnejn dan wara l-avviż legali li daħal fis-sef tal-jiem ilu dwar il-ħin li fih għandha tindaq il-mużika fil-Belt Valletta. Minkejja talba li saret biex il-Gvern jisma' l-kritika ġusta li qed issir, il-Ministri ta' Roberta Bela ftit li xejn taw każ l-elementi filwaqt li baqgħu deħlin dritt fil-Parlament. Il-kwestjoni x'qiegħed jisma'. Ċertament mhux lir-residenti. Dan l-avviż legali dwar il-mużika fil-Belt se jkun qed jaffettwa mit-tfal għall-istudenti, ħaddiema, anzjani u saħansitra l-morda li mhux se jkunu jistgħu jistrieħu fid-djarhom stess. Għandek residenti li huma ma jfilħux, anzjani, għandek studenti qed jippruvaw taf inti taffettwa l-edukazzjoni tagħhom. Anke sempliċement tifel żgħir forsi ta' 5 snin, dik ħaġa ma nistax norqod tabba l-istorbi, ma hekk. Kulħadd qed taffettwa. Għaset norqdu aħna, għaset norqdu. Satej 3 u daqshekk, ma jistax ikunu. Nappellaw li reġi sens komun fil-vot li ser jittieħed u li ikun hemm viżjoni ġenwina għall-Belt li bħalissa hija mankanti. Dwar din id-deċiżjoni li l-mużika fil-Belt tibqa' tindaq sas-siegħa ta' filgħodu minflok sa 11 ta' filgħaxija hemm tħassib kbir mhux biss fost ir-residenti iżda wkoll is-sidien tal-lukandi. Avviż legali li wara kollox qed ikun meqjus bħala l-kaġun li l-Belt Kapitali se titlef parti mill-identità tagħha, speċjalment mat-turisti.